Ħaltarxin jinsab fl-aħħar tħejjiet tal-Festa tal-Madonna tad-Dutrina li din is-sena se tkun iċċelebrata b'programm imsaħħaħ ta' attivitajiet u innovazzjonijiet pirotekniċi. Fost l-aktar attrazzjonijiet mistennija hemm tapit ta' nar tal-art mekkanizzat mibni fuq disarbli tal-40 pied kull wieħed kif ukoll spettaklu ta' nar tal-art li jilħaq il-qofol tiegħu b'ħarqa kbira ta' nar ta' arja is-sibt filgħaxija. Ħorġu irdieden ġodda fosthom din is-sena huwa t-tapit li hawn warajna. Huwa mekkanizzat kollu fuq disarbli ta' 40 pied il-wieħed. Min jafna sewwa bħala dilettanti tan-nar, is-sena l-oħra ħriġna 3D oħra u s-sentej ta' qabel kellna 3D oħra li intlaqgħu tajjeb man-nies. Id-dilettanti dejjem jiġu sa dal-għoldu stess, ġifieri kulħadd jiġi jittawwal u jagħti l-kummenti tiegħu. Il-qofol ovvjament huwa nhar is-sibt fl-għaxija, fl-10 ta' fl-għaxija jkollna l-ħarqa tan-nar tal-ajru. Bat wara jkollna l-ħarqa tan-nar tal-art. Fosthom għandna 13 kulur ta' gas differenti, fost il-fontana tal-kulur u kif qed ngħidu looking forward biex naraw il-ħidma ta' dan it-tapit. Wara kull spettaklu hemm xhur ta' preparazzjoni u ħidma volontarja ma taqta' xejn. F'dawn il-jiem ix-xogħol qed isir ukoll f'kundizzjonijiet diffiċli minħabba temperaturi għolin. B'dawk involuti qed jieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa biex ikomplu l-preparamenti. Bħalissa nkunu jisu 10 min nies. Hemm gaj ieħor l-għalqa, ġifieri hemm ħafna iktar xogħol ukoll ġo l-għalqa ġifieri l-istess ġo x-xemx. L-art il-ħambrija ma tgħinx laqqas għax kollox jaħraq. Fil-ħinijiet twal tax-xemx u mbagħad dak li jkun jistrieħ ftit u jidħol gaj ieħor biex dak li jkun jisserraħna għal xulxin ukoll. Fl-isfond tad-deċiżjoni li l-Festa tal-Madonna tad-Dutrina tibda tiġi ċċelebrata b'mod permanenti fit-tieni ħadd ta' Lulju, l-organizzaturi qed jistiednu lill-pubbliku biex iżur Ħaltarxien u jgawdu festa li taqgħet id-devozzjoni reliġjuża, it-tradizzjoni Maltija u spettaklu pirotekniku ta' livell għoli.